Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li fid-diskussjonijiet dwar il-ftehim kollettiv ġdid tal-letturi fl-Emkast, il-Gvern qed jipproponi pakkett akbar minn dak propost fl-aħħar tas-sena li għaddiet. L-aħħar sigħat komplew jintensifikaw it-taħdidiet u jidher li verament jiġifieri tinsif f'Diċembru l-għadda kont ħabbart li żidiet ta' dan il-ftehim kollettiv kienu ħajammontaw għal somma qawwija ħafna ta' 35 miljun li nista' ngħid poġġejna fuq il-mejda sew iżjed minn dik is-somma. Sa dal-aħħar sigħat kien hemm aktar laqat, jidher li hemm draft tat-tekst mhux qed ngħid li huwa maqbul fuq kollox imma robna ħafna. Intervistat fuq il-programm Popolin fuq Television Malta, l-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-iżvilupp ta' faċilità ġdida ta' ċentru ta' konvenzjonijiet f'Taqali biex jinġib aktar investiment lejn Malta. Qal li din qed tiġi ppjanata mal-privat u se tkun biswit l-MFCC. Dwar is-settur tas-saħħa l-Prim Ministru qal li bis-saħħa ta' ftehim mal-privat minn Settembru li ġej se tkun eliminata għal kollox il-waiting list tal-katarretti. Dwar it-trakka tal-karozzi f'Ħalfar, Dr. Abela spjega li x-xogħol dwarha miexi sew il-qudiem. Bitweġiba għal domandi mill-udjenza Dr. Abela għamilha ċara li Malta mhux se tipparteċipa f'ebda gwerra u qal li s-soldati Maltin mhux se jiġġieldu gwerer ta' ħadd ieħor. Dwar l-aħħar 3 snin ta' Gvern Laburista qal li fost l-aqwa kisbiet kien hemm ir-riforma fil-liġi tal-IVF, l-iskema stabilità li qal żammet l-inflazzjoni f'livelli kontrollati, kif ukoll is-sussidi fuq il-kontijiet tad-dawl, l-ilma, iċ-ċilindri tal-gass, il-petrol, diesel li mingħajrhom qal kienu jitkissru għal kollox il-familji u n-negozji. Mistoqsi dwar l-akbar żball fl-aħħar 3 snin, Robert Abela semma l-mewt traġika ta' Jean Paul Sufija u qal li dwaru seta' kien aktar sensittiv. Intervistat ukoll il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech li tkellem dwar il-vapur Nikolaus tal-Gozo Channel li qal qed jagħti servizz inaċċettabbli u li għalih qed jintefqu ma' 13,000 euro kuljum sabiex jopera. Qal li Gvern Nazzjonalista minflok iżid żewġ vapuri ġodda u jkabbar il-port tal-Imġar. Mistoqsi s-seta għamel aħjar bħala kap tal-Oppożizzjoni qal li kien hemm drabi fejn ħass li seta jitlob lil poplu jinżel jipprotesta fit-toroq dwar diversi ċirkostanzi. Qal iżda li dak li qed jitkellem dwar l-Oppożizzjoni in-nies qed iħossuh u għalhekk xorta qed tifhem li l-Oppożizzjoni għandha raġun. Tkellem dwar il-korruzzjoni u qal li din hija rampanti. Qal li dak li għaddej llum qatt ma seħħ taħt Gvern Nazzjonalista. Qal li l-Gvern qed jalaq ħalq kull min ma jaqbilx miegħu fosthom il-midja, l-ġudikatura u anke l-Oppożizzjoni. Dwar l-immigrazzjoni rrefera l-ispezzjonijiet li jsiru mill-awtoritajiet meta jinqabdu persuni jgħixu f'Malta legalment u qal li dan jikkonferma li f'Malta hawn jgħixu persuni moħbija mill-awtoritajiet. Qal li l-ewwel ħaġa li għamel Gvern Nazzjonalista ikun li jibdel il-mudell ekonomiku. Mela b'mod tanġibli l-ekonomija ta' pajjiżna trid tiżviluppa u aħna qed immorru għal mudell ekonomiku differenti ta' kwalità li flok nimpurtaw biss low-level paying jobs minn barra l-Unjoni Ewropea kif qed isir taħt dan il-Gvern immorru għal niċeċ ekonomiċi ġodda biex flimkien ma' dawk preżenti illi konna żviluppajna inkomplu mmorru għal ekonomija ta' kwalità. Dwar is-saħħa Dr. Grech qal li żgur li mhux se jisraq il-miljuni u jitfaħħom vutu kif qal ġara fil-każ tal-isptarijiet. Irrefera l-isptar Mater Dei u qal li mnalla kien il-Partit Nazzjonalista biex imbena dan l-isptar state of the art u qal li jekk elett l-istess ħaġa se jagħmel anke f'Għawdex.